Ja, tlest għawnek dritt-dritt, qoddim il-pjanu għandna dak li għatli dakinhar. Dak li għedna intu jien, dik il-lejla kollha l-ħin, dak li għedna intu jien. Jafu biss il-blat arwin, dak li għedna intu jien, jafu l-mewġ ta' ġolerin. Dak li għedli dakinhar, ma' kien xejn bħal dak li sar. Forsi jien ma' nafxi trid, ma' nixtieqx li nafxi trid, ħadd ma' jaf kemm nafxi trid. Dejjem tgħid kemm inta jien, tqum u torqod mingħajr klien, dejjem tgħid kemm għadda żmien. Kellna d-dinja tagħna tnejn, u li fek ma ridna xejn. Kif nista' ngħix mingħajr imħabba lil ma jiġri fil-widien. Tista tgħid li għalhekk tħobbni qatt rajtar mingħajr bibien. Jekk ma nkunu qatt flimkien. Ftakar biss li dakinhar biex hemmx nieżla wara swar e kontent li dakinhar. Jien li bħali ma tarax jisbaħ minni ma tarax e kontetni dakinhar. Naf li llum m'għadniex li kont int ukoll m'għadekx li kont. Kif nista' ngħix mingħajr imħabba lil ma jiġri fil-widien. Tista' tgħid li għadek tħobbni qatt rajtar mingħajr bibien. Jekk ma nkunu qatt flimkien. Għax jien tkun l-arja li ddawwarni kont in-nies li ngħixu bih. Kont isħab u l-kliem sabiħ. Til home litar mari. Barra tgħallih barra, għax l-ewwel tajta, ġajt. Proset, kemm mis sabiħa. Kemm għandak liem sabiħ u kemm joġbuni u kemm inħobb il-kanzunetti bil-Malti. Din hija lirika tal-professur Joe Friġiri. Vera bravu u l-kliem jaġobni immens, wisq jaġobni. U l-kantanta Nadina Ksisa li kantat din il-kanzunetta fil-festival tal-Anja tal-Poplu tas-sena 2001. Bravissima u koll. U sellu għalli għamil. Għalli automatika nselli ila ħafna ma nara. Kantanta tal-ġaz. Kien hemm momenti fejn xtaqt nistedina ma nemma mpenjata biex xogħol. Ġi bħalissa il-ħin ta' filgħodu ħafna nies ikunu jaħdmu. Inti x-xogħol tiegħek tista' ddur kif trid, inti. Għadek, għatma biltinna xie wahda zumba, għawnek, imma dal-waqt jasallek il-moment. Għasni ġeja ti għajjina, u zumba, jina zumba namel il-ħin kollu, meta trid, fiex intrid, fej trid. Fejn ikun fil-weekend jibat li xie ritrat, jiet għawnu, bat ritrat tal-kelba, etna melek, ġeja, u nibda għaddi. Il-kelba dejja. U jgħad nifistodda nitgeddez. Baby tiegħi. John, għawnek etni der.